Fidejk maestro. Bajja tal-Mellin. Jina mela hawnhekk sa nistieden ovvjament il-kantant, residenti u mużiċista waqt il-programm tagħna The Entertainers għalikom Ivan Spiteri Lucas. Jekk f'Malta għaw veduta ferm sabiħa, bla dubju hija l-bajja tal-Melliħa. Imsejna kollha ġonna siġar fjuri li taxqu kemm l-awturi u l-pitturi il-Maltin il-kabrin din il-bajja tas-sew ferħanin għax imsejna b'kull xmien naturali bil-baħar kaħlani bleli imħadrin. Hemm tempju fil-quċċata fuq il-Lorja li fakrek fjum il-festa tal-Vittorja. Santuarju ferm antik bl-istorja kbira ta' meta San Pawl ġab il-fid il-gżira il-Maltin il-kabrin din il-bajja tas-sew ferħanin għax imsejna b'kull ġmien naturali bil-baħar kaħlani bleli imħadrin il-Maltin il-kabrin din il-bajja tas-sew ferħanin. Proset hemmek, Ivan Spiteri Lucas dik il-song li żgur. Nizlitilkom għasel, infakrukom fil-kompetizzjoni 5-0-6-1-4-9-9-7 tistaw tibdew issemmu anka songs li qegħdin namlu aħna nesu biex aħna bħalissa biex titlob iċ-ċans li tirbħu wkoll magħna il-weekend break u anka Sunday buffet lunch grazzi għal Caesars Resort by Suncrest. Għandna song oħra din tal-King tagħna, Sur Freddy Portelli nsalbulu minn hawnhekk. Mur ħallini ma titilqunix, Tlaqna maestro. 1, 2, 3, 4. Mur ħallini u naqlem għax dejjaqni u ma tafx kif ħallini. Mur ħallini issa dejjaqni jaqbillek titlaqlem. Qabel konni ġri waraj wissa it-tini b'saqaj ħallini. Mur ħallini issa dejjaqni jaqbillek titlaqlem. Jam kemm il-darba u rejtek winqat ma dajkan. Konti din kien il-lili winqat ma dajkan. Min jam kemm il-darba u rejtek winqat ma dajkan. Konti prova li nisibni samattin il-nas. Issa nu marriġ nabik u issa int qed jisobbi għax tifni. Mur ħallini u naqlem għax dejjaqni u ma tafx kemm ħallini neqbaw. Mur ħallini issa dejjaqni jaqbillek titlaqlem. Jaqbel titlaqlem. Proset, u tant kemm ma rittekx tmur il-klim dawwartu kif rittien tajjebek. Għanajlek, jekk qed jismana Freddy Freddy Portelli. Verġin oħra. Verġin oħra, insomma, Freddy Portelli darba kien kitib li song, taf? Żgur kien kitib li song għalija, voldiri. Insermu Freddy Portelli wkoll xi darba fikun ukoll wieħed mill-mistednin tagħna waqt il-programm